Ejt il-verità, nar il-ħadd, fid-disa ta' filgħodu, fuq www.johnbandi.tv, Norman Lowell, jgħid il-verità. X'għandna Papa Ġiżwita, jiġifieri vedremo delle belle, in the sense illi sa nkomplu bdil-miserikordja u morbożità u għandna ngħinuhom u għandna ndaħluhom. Hekk irid il-Papa għandu 4,000 kamra. Il-Vatikan għax ma jdaħħalx 20,000 minnhom hemm joqogħdu hemm. Tifhem?